In-negozjant taż-żejt George Farrugia kellu wkoll tarif sensittiv minn ħdan Transport Malta. Dan brabta ma' sistemi ta' dwal fit-toroq u xhieda ta' dan huma emails velati mill-Malta Today. Emails li juru kif hu kien il-middleman meta nxtrat sistema ta' dwal u kellu wkoll tarif minn ġewwa li poġġa lill-kumpanija li kien jirrappreżenta f'pożizzjoni tajba biex tirbaħ it-tender. Kollox beda meta Farrugia ħoloq il-kumpanija ATMS Company Limited u jirriżulta li l-kuntatt ta' Farrugia kien ċertu Kenneth Spiteri. L-emails il-ġodda juru li George Farrugia organizza vjaġġ barra minn Malta għall-uffiċjal ta' dik li kienet l-Awtorità Maltija għat-Trasport, illum Transport Malta. Dan biex iżur l-Awstrija u jiddiskuti fuq id-dwal tat-toroq. Kien irrapportat li l-kumpanija Awstrijaka Svarco li kienet rappreżentata minn Farrugia eventwalment rebħet tenders attrajenti għal sistema ta' dwal fuq medda ta' kilometri madwar il-pajjiż. Email ta' Svarco lil George Farrugia turi ringrazzjament tal-informazzjoni li jgħadda, iżda wkoll nota dwar kif kellu jgħaddi iktar tarif fosthom prezz għal kull min tefa' l-offerta. Jirriżulta li Spiteri kien jiddeċiedi fuq it-tenders, tant li f'email lill-kumpanija li jirrappreżenta George Farrugia Spiteri kiteb l-għażla rħisa l-oħra hija ta' 14,415 bil-vatt. Spiteri wissa biex ma tinqabis l-offerta x'kien ikollu jażel l-irħas. L-email kellu d-data 10 ta' Jannar 2008, xarejn wara li Farrugia waqqaf il-kumpanija ATMS. Il-Malta Today tgħid li t-tarif il-ġdid iżid mal-jigsaw puzzle komplessa dwar George Farrugia u l-ħbiberija tiegħu ma' uffiċjali fi ħdan korporazzjonijiet u regolaturi tal-Gvern. Farrugia kien ukoll ħabib ta' ċertu rejs ta' fraċ li mhux biss kien Chief Financial Officer ta' Transport Malta, iżda kien joffri wkoll servizzi lill-kumpanija Icon ta' George Farrugia. George Farrugia, in-negozjant taż-żejt li ħal maħfra presidenzjali brabta mal-iskandlu taż-żejt, reġa' kien fl-aħbarijiet meta ftit tal-jimilu xed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Xavier Balzan. Balzan ta' eżempji ta' kif George Farrugia gideb u għaliex kellha titneħħilu il-proklama.